Dan kien komplott, persekuzzjoni kontra Joseph Muscat. Ex-tqarr ix-xandar veteran Manuel Kuxkieri li uża l-programm tiegħu tar-radju biex ikompli irrewwaħ id-diviżjoni bejn il-klikka li qed tappoġġja lill-eks Prim Ministru Muscat u dawk li qed jappoġġjaw lil Robert Abela. Dan apparti l-attakk isteriku li jagħmel fuq il-rati u l-pulizija. Tal-mistħija jistħi, jekk jaf jistħi, min għamel dil-ordni, min ta' dil-ordni, jekk jaf jistħi. Aru kaza kbira. Tanti jaru kaza kbira li faċilment nista' ngħid illi min għamel dan kollu kien parti minn komplott ta' persekuzzjoni politika kontra l-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Analisti politiċi qed jgħidu li b'dawn il-programmi l-Midja Laburista fetħet attak dirett fuq il-pulizija u l-qrati. B'Manuel Kuxkieri jgħid illi r-rejd fuq Joseph Muscat kien inaċċettabbli u li qed tintilef il-fiduċja fl-istituzzjonijiet. Possibbli min imexxi l-pulizija u min huwa responsabbli mit-tmexxija tal-qrati tagħna ma jifhimx is-serjetà ta' sitwazzjoni bħal din. Manuel Kuxkieri insista li hemm elementi fil-pulizija u fil-ġudikatura li qed jimxu b'mod kundannabbli u kompla b'attakk wara l-ieħor fuq il-Maġistrat Gabriella Vella. Staqsu lill-Maġistrat. Staqsu għall-Maġistrat min ordna tfittxija fid-dar ta' Joseph Muscat. Manuel Kuxkieri huwa magħruf sew għall-lealtà kbira tiegħu lejn Joseph Muscat illi hu għadu jqis bħala il-mexxej tiegħu. Aziz ex-Prim Ministru Joseph Muscat. Aħna konna għadna u nibqgħu determinati li niddefenduk minn kull vendikazzjoni politika bħal dik li esperjenzajt din il-ġimgħa. U bħal Kuxkieri huma ħafna l-laburisti li ma jqisux lil Robert Abela bħala l-mexxej tagħhom għaliex għadhom iqisu lil Muscat bħala il-leader tant illi issa jridu jniżlu n-nies fit-toroq biex jappoġġjawh.